ċedejtlu ftit mill-ħinti għax kont qed nieħu pjaċir nisimgħu jitkellem. Għaliex verament ma jafx x'għamilna f'daw l-aħħar 3 xhur. X'għajnuniet tajna f'daw l-aħħar 3 xhur. U x'se nkomplu nagħtu fix-xhur illi ġejjin. Imma skont l-onorevoli kap tal-Oppożizzjoni mnella kienu qalilna, mnella kienet l-Oppożizzjoni biex nidejna dal-budget ta' 900 miljun euro. Imnalla kienu. 900 miljun euro li ma ġewx minn fondi tal-Unjoni Ewropea ma minn fondi tagħna. Fondi tagħna għax tul is-snin konna bil-għaqal. U fil-mument li ġejna bżonn sibna l xiex induru. Imma qalilna li jrid li misna nippruvaw inġibu l-akbar ammont ta' turisti lejn pajjiżna. Fl-istess nifs imma qal għandna l-ararja ta' pajjiż fid-dinja. Dak ir-reklam illi tagħmlilna l-Oppożizzjoni trid nġibu t-turisti u tgħid li għandna l-ar kwalità ta' arja fid-dinja. Verament ma jafux x'qegħdin jgħidu. Imnalla ħaġa waħda sur kap tal-Oppożizzjoni li ma kontx inti li qed tmexxi lil dan il-pajjiż fit-3 xhur li għaddew. 3 xhur kruċjali għal pajjiżna, l-iktar 3 xhur li qatt tiddefinew lil dan il-pajjiż. 3 xhur li fihom pajjiżna seta' mar naħa jew oħra. Illum faċli tikkritika, faċli titkellem. Nistiednek forsi kont tagħmel imqar ġurnata fil-pożizzjoni li kont fiha jien f'dawn l-aħħar 3 xhur. Fejn kien ikollok tieħu deċiżjonijiet waħda wara waħda fejn imqar żball wieħed kien jitfa' lil pajjiż fid-direzzjoni żbaljata. U d-direzzjoni żbaljata tafux kienet tfisser mhux l-ekonomija tmur lura, ikollok l-imwiet. Dik kienet tfisser. U darba wara darba ħadna deċiżjonijiet tajbin minkejja li ma kellna bda manual biex nimxu fuqu, minkejja tfixkil li sibna minn naħa tagħkom. Illum qed titkellmu dwar idejat. Ftit tal-ġimgħat ilu taf x'għamiltu intom. Ħa ngħidilkom x'kien it-tfixkil. Ħa nfakkarkom x'tfixkil għamiltu sal-lum stess. Intom tfajtu lil frontliners li llum qed tgħidulna biex ngħinuhom u għennihom u se nibqgħu ngħinuhom x'ħedtuhom quddiem maġistrat f'inkjesta. Dak li għamiltu intom. Ma jridx jisma'. Permetti li ftit. Hawnhekk mhux taqbad tajjed u inti il-kelma jiena. Mela, x'inhu point of order? Biss. Permess x'inhu point of order? Qegħdin delija. Il-Prim Ministru dak li għadu kif qal illi l-Oppożizzjoni qatt tefat il-frontliners tagħna kif qed jindika hu. Hija gidba ċena. Grazzi, permettili, da mhux point of order fuq il-proċedura. Mexxi bid-diskors tiegħek. Fejn qiegħed l-Onorevoli Jason Azzopardi għax kien iwiġbeku. Sur kap tal-Oppożizzjoni. Onorevoli kap. Permettili, onorevoli kap. Id-diskors tiegħek għamiltu. Issa qodna akbitek jogħġbok. Ekk qiegħed akbit. Kompli Prim Ministru. Sur kap tal-Oppożizzjoni, inutli lis-soldati, lill-frontliners toħdilhom l-ikel u tħalli l-kellim tiegħek jipprova jitfaħħom morhom il-ħabs. Sal-lum għadu ma kellekx id-diċenza li tikkundannah minkejja dak li qal il-maġistrat. Sal-lum għadek ikkontrollat minnu għax biħħejt ruħek lilu. Taf x'kienu sur President il-pariri li tatna l-Oppożizzjoni fl-eqqel tal-pandemija li mmorru għall-lockdown. Dak kienu l-pariri li tajtuna. Kieku morna l-lockdown, illum ma konniex inkunu f'qagħda li nniedu pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika. Għax kien ikollna li kieku ħadna l-parir tagħkom ekonomija iġġamjata. Ma kienx ikollna negozji lesti up and running, imma kien ikollna negozji
bil-bib magħluq mod permanenti. Kieku smajna minnkom. Nfakkar li intom kontu f'pożizzjoni faċli għax mill-oppożizzjoni kollox faċli u tajtuna parir ħażin wieħed wara wieħed wara wieħed. Imnalla ma neħdu qatt il-pariri tagħkom. Imnalla. U, Sur President, ħandur fuq il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika li nedejna 3 pilastri ewlenin. L-ewwel pilastru l-miżuri li jnaqsu l-ispejjeż għan-negozji u jagħtu aktar finanzjament lin-negozji tagħna. It-tieni pilastru dak li jagħti spinta lid-domanda domestika. It-tielet pilastru dak li jagħti sosten dirett lill-industrija ta' pajjiżna favur ix-xogħol. Min issa noqgħod insemmi waħda wara waħda l-miżuri li għamilna li nedejna it-tnejn li għadda għandi ftit wisħin biex inkun nista' noqgħod nitkellem imma ir-reklame din jagħmluh in-nies. In-nies qed jitkellmu lingwa kompletament differenti minnek sur kap tal-oppożizzjoni. Appoġġ across the board għall-miżuri li nedejna mhux biss minħabba l-ammont ta' 900 miljun imma l-mod kif il-miżuri kienu targeted għall-iskop li ridna nilħqu. Dik li nagħtu spinta b'saħħitha lill-ekonomija biex terġa' taħrab tiġri il-qudiem. Hemm diversi miżuri dal-għodu ġejt mistoqsi qalulna ma kellkom konfużjoni f'miżura ewlenija li għamiltu. Dik tar-rata preferenzjali ta' taxxa, tar-rata mnaqsa ta' taxxa fuq ix-xiri u l-beħ tal-proprjetà. U nistqar li vera kien hemm dibattitu. Kien hemm dibattitu intern jekk ir-rata mnaqsa fuq l-ewwel 400,000 euro tal-prezz tal-proprjetà għandix tod biss għall-proprjetajiet residenzjali. U kulħadd qalilna mhux aħjar tagħmluha residenzjali biss? Le. Morna l-proprjetajiet kummerċjali wkoll. Tnaqqis tax-xiri waħdu ta' 14,000 taxxa fuq l-ewwel 400,000 tal-valur tal-proprjetà. Din hija miżura li qatt ma rajna bħala f'dan il-pajjiż. Meta tinħallu barra x'qed jifranka min qed ibih. L-eluf ta' euro f'taxxa ta' min qed ibih. Dan kollu biex ninċentivaw is-settur tal-proprjetà. Dan hu dak li għamilna. U mhux tab xejn lin-nies qegħdin jitkellmu u qegħdin jgħidulna kemm aħna verament gvern li hu iffukat u gvern li huwa ambizzjuż. Fuq kollox gvern li jemmen fin-nies. Gvern li jemmen fin-negozji tagħna, gvern li hu pro-market u li għandu fiduċja sħiħa fil-poplu tagħna. Stajna. Tkellimna u għadna f'dawn l-aħħar 3 xhur. Qassamna ħafna, issa hu l-mument li nieqfu nagħtu. Jew li niġbru lura parti minn dak li tajna. Bil-kontra, ħadna approach kompletament differenti. Ħadna approach aktar ambizzjuż u aggressiv, illi nqasmu iżjed biex ninċentivaw lin-nies inkomplu ndaħlu l-fiduċja f'dan il-pajjiż. Nagħtu fiduċja lin-negozji tagħna li f'dan il-mument huwa kruċjali li nkomplu nagħtuhom dik il-fiduċja li kif baqgħu b'saħħithom f'dawn l-aħħar 3 xhur issa jagħmlu il-pass illi jmiss. Budget li qassam. Budget li tajna u tajna u tajna. Wage supplement. Estendejnieh sa Settembru minkejja li ħafna negozji, ħafna persuni li kienu qegħdin jirċievu l-wage supplement qalulna serġajna lura għan-normal u m'hemm bżonn li tibqgħu tagħtuna dal-appoġġ. Ħadna d-deċiżjoni illi b'xi emendi żgħar nibqgħu għaddejjin sa Settembru bil-wage supplement. Għaliex? Għaliex ħassejna illi f'dan il-mument huwa importanti li ma nirtirawx is-support fl-aktar mument li n-negozji tagħna jeħtieġilhom aktar fiduċja, aktar inċentivi. 2,500 euro cash lin-negozji mill-quta l-aktar bil-Covid biex ikunu jistgħu iħallsuhom għal kont tal-kera. Dawk huma l-miżuri illi għamilna. Dħalna sħab man-negozji tagħna. Taf fiex sħab, Sur President? Sħab fil-ħlas tal-kont tad-dawl. Għal 3 xhur f'somma ta' 1,500 euro. Dak li għamilna aħna. U l-vouchers, il-ħabib tiegħi Adrian Delija, l-Onorevoli Kap tal-Oppożizzjoni, għalilna li ħadna l-idea tagħhom. U vera kienu qalu qasmu 50 euro voucher lin-nies. Aħna tajna 100 euro voucher lin-nies. 100 euro. 100 euro, 100 euro.
100 euro, 100 euro, 100 euro. Ejja magħna, ejja magħna. Sur President, x'mankunx gburi li nitkellem dwar għada aħjar meta anke nara l-oppożizzjoni jifirħu magħna, din jifirħu magħna. Hekk irridu għaliex aħna gvern ta' kulħadd, gvern li ma jħares lejn uċuħ. Gvern li raħħas id-diesel, gvern li daħħas id-diesel u l-petrol għal kulħadd minn nhar it-tnejn li ġej. Ħasra li ma tieħdux l-eżempju tagħna u titalmu prinċipju wieħed dak li tagħmlu l-ġid tal kulħadd. Il-ġid lin-nies. Ivara, Onorevoli Karola Aquilina, għaddi kif smajtu l-kumment sabiħ li għamilt. Grazzi tal-lum tfajt li l-kabinet kollu f'inkjest erġajt. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna. Sur President, lajnuna. Sur President. Kompli bid-diskors. Sur President, jien nista' ngħid li llum it-tieni darba f'daw l-aħħar ftit ġranet illi erġajt soġġett tal-inkjesta maġisterjali grazzi għall-oppożizzjoni. Dak lajnuna il-kooperazzjoni li tatna l-oppożizzjoni. Onorevoli Ka, ħanara ċenu point of order tal-Onorevoli Karola. ċenu point of order? Point of order kjożuk, ċenu huwa? Jekk il-Prim Ministru inqabad jisra u sħabu qabdu jisru, ħaqhom ikunu taħt inkjesta maġisterjali. Permettili, taħlix ħin il-kamra meta ma jkunx point of order. Kompli Prim Ministru. Onorevoli Aquilina, Onorevoli Aquilina, Onorevoli Aquilina, Onorevoli Aquilina, meta inti. Prim Ministru indirizza lilek. Grazzi. Sur President, jimportan kompli? Kompli. Onorevoli Aquilina, ek joġbok, iqaf. Onorevoli Aquilina, ek joġbok, iqaf. Le. Ek joġbok, iqaf. All right? O teċ kelmu ħara kjoġbok. Kompli Prim Ministru. Grazzi, Sur President. Kompli. Grazzi, Sur President, meta l-Onorevoli Karola Aquilina jkollu l-istess livell ta' etika u integrità li għandi jien ikun jista' jitkellem. U kommess li kif għamilt fil-każ tal-ewwel inkjesta fejn fil-każ li fost oħrajn l-Onorevoli Karola Aquilina flimkien ma sieħbu Jason Azzopar diridu jitfgħu nomorna l-ħabs. Ir-riżultat u l-konklużjoni ta' dik l-inkjesta huwa dak li hu u f'din it-tieni inkjesta nerġgħu b'libertà sħiħa. Permetti, x'inhu point of order reġgħu l-Onorevoli Karola Aquilina? Point of order qed nitlob breach of privilege li s-sedja tipproteġini qed jattribwixxi affarijiet illi mhumiex vera. Jien ma mirt lebda talba biex jkun taħt inkjesta dwar affarijiet oħra, ma mirt assolutament lebda u qed jagħmel jattrubi l-affarijiet li mhumiex vera u nitlob il-protezzjoni tas-sedja. Kollox, Ministru, spjega dal-punt u kompli bid-diskorsi. Mela b'dik ir-risposta, grazzi, Sur President, qed nifhem b'dik ir-risposta l-Onorevoli Karola Aquilina jiddiżassoċja ruħu mill-aġir tal-Onorevoli Jason Azzopardi u mill-aġir tas-soċjetà ċivili li normalment naraw ħisabbat magħha. Grazzi, Sur President, però Iva, għorra, ħadd il-nota. Għantek ruling, ħadd nota tagħha. Kompli bid-diskorsja. Kompli. Sur President, qed naraw quddiem għajnejna l-oppożizzjoni ta' dlam u negattività. Dlam u negattività li l-poplu tagħna ma jridx, il-poplu tagħna jrid il-ġid li ħloqna nhar it-tnejn li għadda. Dak il-feel good factor, dik il-pożittività li aħna bħala gvern kapaċi nagħtu. Dak iridu n-nies. In-nies iridu għada aħjar għalihom, għall-ġenituri tagħna, għan-nannit tagħna, t-tfal tagħna. Dak iridu n-nies. U għadkom din xi ħaġa bażika il-ġid li jixtiequ n-nies, għadkom ma tistgħux tifhmuha. Għadkom intom x'qed tifhmu li n-nies ma jridux ġlied, ma jridux negattiviżmu, imma jridu sempliċi, futur aħjar għalihom. Min jista' jiggarantilhom dak il-futur aħjar. U aħna llum ma nitkellmux biss
fuq futur aħjar fuq livell ekonomiku, nitkellmu fuq futur aħjar għal dan il-pajjiż across the board, inkluż fuq saltna ta' dritt, fuq governanza tajba. Tajnikom eżempju ċar fil-metodu ta' ħatra ta' kummissarju tal-Pulizija. Ħloqna rimedju kif qaltilna l-Venice Commission, ftaħna sejħa pubblika, din xi ħaġa li intom ma kontux toħolmu li tagħmluha. Fi żmien li kontu fil-gvern, qatt ma kontu toħolmu li tagħmluha. Morna quddiem il-PSC, sar proċess quddiem il-PSC, sar proċess quddiem il-PSC, sar proċess. Onorevoli David Aġus, ħanfakrek Permetti waħda. Kompli bid-diskors. Kompli bid-diskors. Ħanfakrek ftit, Onorevoli David Aġus, kif kienet issir il-governanza tajba fuq il-Kummissarju tal-Pulizija fi żmienkom. Fi żmienkom mhux wisnin ilu kien sar każ ta' ex-Kummissarju tal-Pulizija illi waqt li kien fil-kariga, il-maġistrat inkwerenti sabet li kien wettaq reati ta' natura serjissima. U l-Avukat Ġenerali dak iż-żmien kien eżerċita nolle prosekwi, kien ħafirlu, kien qallu biex ma jitressaqx il-qorti, mur ġib tagħmilha illum din kemm ikollna minn ħabbat, mur ġib tagħmilha llum. Però ma jimpurtax ħanarġa' mmur lura x'aħna ma nħarsux blura, aħna nħarsu l-qudiem, U ħloqna dar rimedju b'saħħtu fil-ħatra tal-Kummissarju tal-Pulizija. U x'għamlet l-Oppożizzjoni? Fl-iktar parti kruċjali ibbojkotjat il-proċess. Dik hija l-Oppożizzjoni. Flok, meta intom għandkom opportunità tad-deb u narġa' nagħmlilkom dan l-invit. Opportunità tad-deb. Sal-lum ħadd minnkom għadu ma tkellem dwar il-persuna proposta li tinħatar bħala kummissarju tal-Pulizija. Ħadd minnkom ma qal kelma waħda kontri. Għandkom opportunità tad-deb illi fil-Kumitat Permanenti dwar ħatrit pubbliċi fejn intom għandkom ir-rappreżentanti tagħkom. Idru quddiem dak il-kumitat li għamilni aħna wkoll. Idru quddiem dak il-kumitat. U li l-kummissarju proposta tal-Pulizija saqsuh dak kollu li għandkom issaqsuh. Ikkritikawh, għamlulu domandi diffiċli, għamlulu domandi antipatki, saqsuh biex beħsibu jagħmel dwar każijiet individwali wkoll. Hekk kemm iskom tagħmlu jekk verament temnu fis-saltna ta' dritt. Mela tabdikaw mill-funzjoni tagħkom, in-nies ma jridux jaraw oppożizzjoni li taħrab mill-proċess parlamentari. In-nies iridu jarawkom jekk intom għandkom xi oġġezzjoni kontra l-persuna li tresqet il-qudiem mill-gvern. Saqsuh x'beħsibu jagħmel. Fil-każijiet inkom titkellmu dwar tant każijiet u korruzzjoni lemm u korruzzjoni law. Saqsuh x'beħsibu jagħmel każ b'każ. Imma intom qed taħarbu mid-domandi għax tafu li ressaqna l-qudiem bniedem integru u serju. U qed idejjaqkom dan. Qed idejjaqkom il-fatt li dan il-gvern huwa verament kommess illi jtella l-governanza tajba f'dan il-pajjiż sa tarġa' li jmiss. Idejjaqkom meta dan il-gvern jaġixxi b'onestà, b'integrità u b'serjetà u allura tippruvaw tfixklu. Mhux dak li jridu n-nies. U nerġa' nagħmel dan l-appell lilek Onorevoli Kap tal-Oppożizzjoni. Tħallix fazzjoni żgħira fl-Oppożizzjoni immexxija minnek. Tikkontrolla dak li inti verament temmen fih. Għandkom opportunità tad-deb ta' darba illi tipparteċipaw fl-iskrutinju tal-ħatra tal-Kummissarju tal-Pulizija. U jekk jidrilkom mbagħad li ma taqblux, jekk jidrilkom li ma tkomx taqblu miegħu ivvutaw kontrih. Ivvutaw kontrih. Ma hekk jimxi il-proċess demokratiku u Sur President. Hekk jogħġbu. Ette diskorsi għak għamiltu, kompli prima, paċenzja, ma rridx cross debate, kompli prima. Sur President, issa veret jgħid għaliex bdejt nitkellem dwar il-pjan ta' reġenerazzjoni ekonomika u fl-aħħar parti imxejt lej qasam ta' governanza tajba. Sur President. Permettili. Onorevoli Derija, inti ġifieri għandek hekk jogħġbok. Ma naħlux taħi, kompli Prim Ministru. Kompli. Hekk jogħġbok. Kompli Prim Ministru. Sur President, jien nhar it-tnejn illi għadda milt kważi sa. Sur President, nhar it-tnejn illi għadda milna kważi satej flimkien ma' Sieħbi Silvio u Edward Cicluna nitkellmu fuq il-budget gburin ħafna b'dak illi għamilna, però fuq kollox
fuq kollox mhux importanti x'ngħid jien, importanti x'qed jgħidu n-nies. Importanti x'qed jgħidu n-nies. U nifhimkom li qed narakom ftit inkwetati. U nifhem li l-oppożizzjoni f'daqqa waħda tidher ftit inkwetata għaliex in-nies u n-nies across the board qed jitkellmu b'vuċi waħda. Kemm verament nerġajna nhar it-tnejn li għadda deċiżjonijiet kruċjali għal dan il-pajjiż. Kif għamilna f'daw l-aħħar 3 xhur truwaw ġurnata wara ġurnata wara ġurnata kemm ħadna deċiżjoni importanti u kuraġġuża nhar it-tnejn illi għadda illi inċentivajna l-ekonomija ta' dan il-pajjiż. Inċentivajna lin-nies, tajna fiduċja lin-nies, il-kuraġġ, it-tama ta' għada aħjar, dak li nemmnu fih Sur President aħna. Li għada se jkun aħjar mill-lum u li pitada se jkun aħjar minn għada. Grazzi, Sur President. Grazzi. Insejja issa il-Ministru Kamilu Abela biex jirasaq